Ilu fil-ventilajn, il-menni ħal-wiki lajn. Ejja vota issa stess, issir membru bl-SMS, il-partit kollu dalle. Għal Joseph Gisel saqaj, u kem ħadna gost. Naslu l-arma l-ewel post, dal-partit modern. Kollox namlu biex niftu l-gvern, u kem ħadna gost. Kulħadd jirħaflu la post, namlu terremot, il-dal-partit nibdu bil-mod. Banċultoni fuq u tim, ejja ħalli nidru sbieħ, malli nitlu dan il-luk ir-rebħa ta' naż del-ġantu. Ejja nibqu nuru l-ef, euro daħlu 20,000, mantil ħafna taċlu ftit, ħalli niblu dan partit, u kien ħadna gost. Naslu l-arma l-ewwel post, dal-partit modern, kollox namlu biex niftu l-gvern, u kien ħadna gost. Nqulu l-ola fl-ola post, namlu terremot, il-dal-partit nibdu bil-mod. Arma ġdida, arma ġdida, arma ġdida. Arma ġdida, arma ġdida, arma ġdida. Kull dejjem titwaqqafni lili. X'qed fuq Joseph Muscat, jeh? Kull sena twaqqafni. Ara dak friend tiegħi fuq il-Facebook. Ma tistax toqgħod taqbad miegħu. Xiġmielem il-Facebook tajċ kemm għandi friends. Dal-aħħar kont mistiden parti tal-friends tal-Konsuelu tajċ kemm sfinna. Jien il-Konsuelu u s-Surġent. Joseph imma ma zifinx għax kellu kundizzjoni medika. Xi ħaġa f'saqajh. Aw sieħbi. Allura inti taf xi protottologista tajjeb? U prottologista x'għandu x'jaqsam? Għax għandek bżonn tirranġa wiċċek. Prottologista huwa tabib li jċekkjalek il-warani. U inti wiċċek u l-patata mhux xorta sieħbi għala tabbarrem qabel nirranġalek wiċċek jien. Joseph kapaċi kollox bidel, kollox. Lill-Anġlu għaxxarlu l-mustaċċi. Anka lil Michel. Xerba kelmi tamlitinna meta farat il-kompetizzjoni għall-arma l-ġdida tal-partit. L-inqalunna nistaw nivvutaw għalli marridu, basta nivvutaw għal number 2. Kif sirna kolna kompetizzjonijiet, b'xi mod tiddawa l-lira. Jien għandi ħabib tiegħi Ċalis Solari. Asir, insomma meqsar minn Gonzi kull ma fih daqshekk iktar minn Kert Farrugia. U dan tħajjar u daħal għal-kompetizzjoni għal min għandu li sar par idejn. U rebaħ ġil-ewwel tajċ kemm feraħ għamel il-kuraġġ u daħal għal-kompetizzjoni għal min għandu li sar par saqajn. U reġa' rebaħ tajċ kemm feraħ. Allura daħal għal-kompetizzjoni għal min għandu li sar par fufużelas. U ħareġ imbikkem jagħti fuq sidru, għatlu x'ġaralek, ħanini ċali x'ġaralek. Minu Charlon Gouder. Dal-aħħar mort laqa tal-Union. L-irjus il-kbar kollha kienu hemm. Kien hemm Tony Zarp, Angelo Farrugia u Ċon Bandi. U Angelo għamlinna diskors imqaxxar. Għalinna jien twilit lajburist, eċta lajburist u mutta lajburist. U l-fixixxa mi wara għallu għaru kaza, Anġ. Emistu jkollok naqra iktar ambizzjoni. U Anġlu nħaraq, għallu ħanajdlek fixix. Għallu jena missieri kien lajburist, nannuwi kien lajburist, buz nannuwi kien lajburist. U l-fixixxa għallu b'daqsek Anġ, għallu għallu kiku missieri kien ħallil, nannu kien ħallil, buz nannu kien ħallil. Eċ kont kun? Kont inkun nazjonalist minn ta' ġewwa. U kont qiegħed l-għalqa għal-relax fi x-xemx.
u tfaċċa l-ingravatu nazzjonalisti patentjat. Għalli għaw salf, għalli jinta s-sanità ġejtna millek l-inspection. Għalli ħan idħollok fl-alqa tal-faċċata, tlu mela x'tagħmel ma tidħolx dik l-alqa. Għalli ħan urik ħaġa salf u ħariġ li it-tassra tal-penne. Għalli qed-taradi għalli bdijin nidħol fejn rrid, fixħin irrid, u meta rrid, u kif irrid. U ta' raġel qabatu qabes fl-alqa, fid-daqqa u l-ħinna raħ jiġri, b'saqajh ma tormu, bil-barri l-kbir jiġri warajh. Salf, għajni salf, għajnut, salf! U jien biex nejnu għatlu, u riħit tasser abulin! Kemmu kbir Joseph Terremoti, li bat li din għara. Għaslu s-salaj għaxxartoni, inqaxxarin. Imma kienem min tela fil-mustaċċi, kienem u kol min tela fil-Petruna. Allura għal daw in-nies li tilfu postom, pad-dentist Vella Haber, Jason, Zrinzo, Manuel li madux fuq il-wan. Joseph għalli id-dedikalhom diska, ħanoruhom li għadna nħobbuhom. Allura, maestro! 1, 2, 1, 2, 3, 4! Ħallini u